Il-Gvern qed jibqa' jisma' suġġerimenti għal siti alternattivi għall-American University of Malta, għalkemm il-Prim Ministru għadu jinsisti li dawn għandhom ikunu fin-nofsinhar ta' Malta. Filwaqt li meta kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru ma skludiex il-proposta li l-kampus tal-Università l-ġdida jinqasam fit-tnejn. Nemmen li għandu jsir fis-South, nemmen li parti minnu idealment isir f'Marsa Scala, qed nisma' il-proposti biex jekk jista' jkun innaqsu l-impatt fuq is-sit taż-Żonqor. Hemm l-idejat li jista' jinqasam dan il-post u jmur f'postijiet differenti, naħseb li ninsabu fit-triq biex tinstab soluzzjoni kemm il-darba wkoll tkun aċċettabbli għall-iżviluppatur. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern qed iħares lejn għażliet differenti, fost oħrajn li jintużaw siti storiċi, għalkemm fisser kif dan iwassal għal diskussjonijiet dwar elementi oħra bħal konnettività u l-infrastruttura. Fuq kollox kull għażla tista' tqajjem ċertu diskussjoni. L-erja ħatkun 90,000 square meters li jinqas minn nofshom ħajkunu mibnija. Jekk qegħdin inħarsu lejn kwistjoni ta' fejn jista' jinbena affarijiet mod ieħor, mhux qegħdin inħarsu lejn 90,000 square meters, qed tares lejn 45,000 square meters. Hemmhekk imbagħad tqum il-kwistjoni oħra li ġieli tqajmu mingħaqad qdiet ta' kemm inti tagħmel intensità tal-bini, jekk għandekx it-tella blokk jew inkella tifrixxi l-bini. Dawk li jixtuq jagħmlu suġġerimenti jistgħu jagħmlu dan fis-sit tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru opm.gov.mt.